Kontroversja ma taqta' xejn. Ġranet li kienu dominati minn diskussjoni mqanqla dwar Christmas in the City, projezzjonijiet ta' dawl, mużika, korijiet, arti performattiva, attività li ħareġ biha l-gvern u li hi intiża biex tiġbed lin-nies lejn il-Belt Valletta fi żmien il-miliet. Dwar dan tkellem il-President tal-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel Paul Patch. Kienet mhux tal-li xokkanti, għanqlet rabja kbira. Iżda mhux biss, waqt il-programm Net Live, Paul Patch saħaq li l-gvern mhux jirrealizza kif inhi s-sitwazzjoni fl-isptarijiet u sejjaħ dan bħala nuqqas ta' rispett. Il-President tal-MUMN spjega kif pajjiżi oħrajn għamlu lockdown u curfews mhux attivitajiet tal-miliet, fakkar li hawn 85 anzjan fid-djar tal-anzjani bil-COVID-19 u qal li kieku nofs dawn l-anzjani jiġu bżonn Mater Dei m'hemmx sodot għalihom. Paul Patch saħaq li din l-attività hija qatt irresponsabbli tal-gvern għaliex m'għandix kontroll ta' kemm se jidħlu nies fil-belt fejn ma jistax ikollok social distancing. Dawn l-istess nies li ħajmorru l-belt u ma l-istess nies li ħajmorru fl-iskejjel u jistgħu jinfettaw l-itfal tagħna fl-iskejjel. U ma l-istess nies li ħajmorru jaħdmu fl-isptarijiet u jinfettaw il-morda tagħna. Dan ma qalix Ġulja Farrugia. U ma l-istess nies li b'konsegwenza ta' emilhom ħajkollhom ripple effects fejn fuq il-familjari tagħhom, fuq nies vulnerabbli u bekk ikollna l-każijiet. U saħaq li dan il-miliet għandu jkun wieħed ta' sagrifiċċju. Mhux aħjar nitilfu miliet milli nitilfu ħajjitna u nitilfu l-miliet kollha li ġejjin. Dwar Christmas in the City tkellem ukoll il-President tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija Martin Balzan li jinsab inkwetat bil-ħsieb tal-Gvern li f'moħħu għandu li jmorru l-folol fil-belt. X'ġen? Kif jiġuhom f'moħħhom dan affarijiet? Martin Balzan qal li l-flus ma jistgħux ikunu iktar importanti mill-ħajja fejn sejjaħ il-pjan li titkabbar l-ekonomija bħala farsa li iktar se tfarrak l-ekonomija u saħaq li jekk in-numri jibqgħu tilajn se niġu f'punt li imorru n-nies Mater Dei għal raġunijiet serji u jkollhom jintbagħtu id-dar għaliex dalwaqt ma jkunx fadal spazju. Naħseb reġa' daħħal rasu fil-ramel, jiġifieri. Mhuwiex jieħu l-parir tat-tobba mhux qed jieħu l-parir tal-esperti u qed iħawwad waħdu jagħmel ta' rasu. Dik mhix aġir responsabbli. Min-naħa l-oħra, il-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-SMEs Abigail Mamo tkellmet dwar l-importanza li jinżamm il-bilanċ u fakkret li l-ħwienet qed jagħmlu minn kollox biex josservaw restrizzjonijiet imposti mill-awtoritajiet tas-saħħa. Irridu nkunu realistiċi, nkunu f'post miftuħ, nkunu f'post fejn jakkomoda ammont ta' nies, avolja maħniex qegħdin nistennew ammont ta' nies, qegħdin nippruvaw inċaqalqu l-belt biex ikollna ftit nies tal-inqas imorru lejn il-belt. Abigail Mamo saħqet li l-protokolli tas-saħħa huma ċari immens u għandhom jiġu osservati. Hi qalet li l-inċentiv tal-parking b'xejn hu tajjeb ħafna biex in-nies jidħlu l-belt bil-karozza tagħhom u mhux jitħalltu ma' oħrajn fuq trasport pubbliku. Abigail Mamo spjegat kif il-ħwienet tal-belt intlaqtu b'mod ħażin ħafna tul il-pandemija. Li fuq ammont ta' ġranet ma jidħolx klijent ġoħanut tagħmel ġurnata tistenna u ma jidħol ħadd, ġurnata tħares lejn il-ħajt. Il-kap eżekuttiv ta' Chamber of SMEs istqarret li rridu nieħdu l-pandemija b'serjetà kbira, però fakkret li ma nistgħux ninsew il-fatt li negozji qed jagħlqu u jkeċċu impjegati. Abigail Mamo appellata responsabilità u rispett reċiproku f'dan iż-żmien diffiċli għal kulħadd.